Meta aktar minn ġimgħa ilu kienet iwieġeb id-diskors tal-budget, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat tkellem dwar dak li jinsab għaddej fid-Dipartiment tal-VAT. Fakkar kif ħadd għadu ma refa' responsabilità la fuq livell politiku u lanqas fuq livell amministrattiv tal-iskandlu tal-korruzzjoni tal-VAT li jeżżes il-kredibilità ta' wieħed mill-aktar sorsi importanti ta' dħul għall-Gvern. Joseph Muscat qal li l-op interni se jsir huwa li l-Kummissarju preżenti tal-VAT se jispiċċa fil-kariga iżda se jingħata kariga ġdida fejn se jieħu ħsieb ir-relazzjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien għamel punt speċifiku indirizzat lill-Prim Ministru. Nistaqsi lill-Prim Ministru jekk kienx hemm aktar każijiet ta' allegata korruzzjoni u kollużjoni bejn persuni differenti fid-Dipartiment tal-VAT minn dakinhar sal-lum u li ġew irrapportati lill-Kummissarju u fejn ġie infurmat il-Ministru. Sal-lum aktar minn ġimgħa wara kemm il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kif ukoll il-Ministru Tonio Fenech żammew skit sħiħ dwar dan il-punt imqajjem minn Joseph Muscat.